Tnieda programm ġdid li se jkun qed jgħin lin-negozji żgħar u medji sabiex itejbu l-livell tas-sigurtà tal-pjattaformi diġitali tagħhom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri f'konferenza tal-aħbarijiet. Il-programm bl-isem ta' Mind the Gap jikkonsisti f'żewġ skemi, waħda li tassessja s-sigurtà tan-negozji u oħra li tipprovdi sa massimu ta' 10,000 euro biex jiġu indirizzati in-nuqqasijiet misjuba. Fl-aħħar se jingħata wkoll ċertifikat li joffri serħan il-moħħ lill-konsumaturi fejn tidħol is-sigurtà online. Dan il-proġett li huwa kollaborazzjoni bejn tliet entitajiet fih dan il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali TechMT u l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni Diġitali qed jalloka 100,000 euro għal dawn l-iskemi bis-sistema ta' min japplika l-ewwel jinqeda l-ewwel. L-ewwel skema hija autovalutazzjoni tas cyber security li se tkun immexxija mill-MDIA. Wara reġistrazzjoni permezz tas sit online se jkun hemm autovalutazzjoni b'50 mistoqsija dwar 20 kategorija sabiex jiġu determinati n-nuqqasijiet. Wara li jsir dan l-assessjar u jkun rikonoxxut mill-MDIA, in-negozju jgħaddi għat-tieni skema. L-iskema t-tip ta' ċibersigurtà se tkun amministrata minn Tech.mt. Din se tkopri ħlasijiet biex in-negozju jkabbar is-sigurtà tiegħu fosthom billi jinxtraw l-għodot neċessarji. Il-Ministru Silvio Xkembri aċċenna wkoll għal pakkett ta' fondi Ewropej ta' aktar minn 2.2 biljun euro li tnieda aktar kmieni din il-ġimgħa. Huwa qal li dan il-programm huwa ħolqa waħda minn katina ta' inizjattivi, proġetti u miżuri għall-implementazzjoni tal-Istrateġija Malta Diġitali. F'Novembru li għadda nidejna l-istrateġija għal pajjiżna Malta Diġitali. Din hija ffurmata minn 5 strateġiji oħra ta' diversi entitajiet u dak iż-żmien nidejna din l-istrateġija mhux sempliċement biex konna dokument sabiħ npoġġu hemm, imma se naraw l-implementazzjoni tagħhom. Cyber security dejjem nħobb nuża l-eżempju li inti għandek isek ħanut, jekk inti m'għandek cyber security tajba għalih, isek għandek ħanut tlaqt il-barra u ħallejt il-bib miftuħ. L-istess ħaġa fejn tidħol negozji online fuq pjattaforma ta' e-commerce. Huwa semma wkoll kif il-pandemija waslet bosta negozji li kellhom jalqu biex jistendu n-negozji tagħhom online. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman għall-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni u Diġitali u kap eżekuttiv ta' TechMT Wayne Grixti spjega kif lan ta' dawn l-iskemi huwa li jipprovdu aktar għarfien u maturità fil-qasam diġitali. Huwa spjega wkoll il-proċess la darba wieħed iddaħħal l-applikazzjoni tiegħu. Jgħaddi minn 50 mistoqsija fost l-oħrajn pereżempju semmejt ukoll illum li inti biex tillogja fil-portal tara li qed iżżomm il-password sikuri, jekk għandek xi fatturi oħra part il-password jinbagħtlek code b'SMS, eċetera, eċetera. Imbagħad meta jlessi l-assessment jiġu identifikati gaps. Dawk il-gaps imbagħad biex in-negozji jkunu jistgħu jimplementaw soluzzjoni biex jalquhom hemm it-tieni fażi li hija l-fażi fejn tista' titlob għajnuna finanzjarja mingħand it-TechMT.